Għalkemm ma kien hemm l-ebda żblok fit-tilwima bejn il-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Unjin tal-għalliema, l-istudenti fl-iskejjel sekondarji u medji għamlu l-eżamijiet tal-Malti u l-Matematika skont kif ippjanat. Iddikjara dan il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt li żar klassi ta' studenti fl-iskola ta' Saint Hurst Pembroke li kienu se jibdew l-aħħar eżami tagħhom. F'kummenti lill-ġurnalisti, il-Ministru qal li waqt li l-Ministeru jirrispetta d-dritt tal-MUT li tordna d-direttivi, il-Gvern ħa passi biex ma jkunux it-tfal li jweġġew u jibqgħu mingħajr eżamijiet tal-Malti u tal-Matematika. Jieħu gost ngħid li l-kelma li konna tajna li l-eżamijiet tal-Malti u tal-Matematika jsiru xorta waħda fil-fatt saru xorta waħda, kienu ta' kwalità tajba, kellna il-kummenti pożittivi, għamluhom nies professjonisti u issa jiġu korreġuti u l-istudenti kollhom il-marki. Il-Ministru Bartolo żied jgħid li ser jibqa' miftuħ għad-diskussjonijiet mal-MUT bil-għan li tinstab soluzzjoni dwar id-definizzjoni ta' pis massimu ta' 25 lezzjoni fil-ġimgħa f'każ eċċezzjonali. Naslu mal-Malta Union of Teachers biex niddefinixxu x'inhu dal-kliem każ eċċezzjonali u f'każ li jiġri x'nistgħu nagħmlu biex nikkumpensaw lil dawk li jkollhom pis ta' 25 lezzjoni fil-ġimgħa. Mistoqsi dwar kif iħares lejn is-sena skolastika li għadha kemm intemmet, il-Ministru Bartolo kkundanna kull tip ta' vjolenza fuq l-għalliema fl-iskejjel mill-ġenituri tal-istudenti u li l-Ministeru ser jibqa' jaħdem sabiex atti bħal dawn qatt ma jsiru. Kull sena li għaddiet għamilnija ċara li assolutament ma naċċettawx li xi ġenituri jistgħu jidħlu fi-skola u jew jerfgħu idejhom jew jitkellmu b'mod mhux rispettuż lill-edukaturi. Intant 28 ta' Ġunju fissret ukoll it-tmiem ta' sena akademiku oħra lil ta' studenti Maltin wawċin li wara 9 xhur fuq il-bankijiet tal-iskola bdew il-btajjel tant mistennija tas-sajf. Fl-iskola ta' Saint Hurst Pembroke stajna ninnotaw studenti eċċitati għall-aħħar eżami kif ukoll ħerqana l-btajjel tas-sajf. Iltqajna wkoll ma' bosta studenti tad-disa sena u staqsejnihom kif ser ikunu jqattew il-vaganzi. Mela kif beħsibek tqatta' il-vaganzi tas-sajf? Immur baħar ma' sħabi, insiefer mal-familja u Beħsibek tistudja? skont il-marki. Kif beħsibek tqatta' il-vaganzi tas-sajf? Ma' sħabi, ma' familti, ma' l-arusa u da sekta. Immur ma' sħabi, noħroġ, ħansiefer Scotland. L-ewwel darba li s-sifer? Le, kull sajf insiefer, isna biex naqtaw naqra wara l-eżamijiet. Beħsibek forsi tiftaħ xi ktieb jew tistudja naqra? Iva, naqra xinħobb naqra speċjalment anke jekk nkun ħdej il-baħar. So, mbagħad nara kif jiżvolġi s-sajf. So during the summer I'm going to spend time with my family. I'm going to continue some studies and prepare for next year, I guess. Wara xhur ta' studju u impenn, One Use jawgura lill-istudenti, lill-ġenituri tagħhom u lill-għalliema kollha il-vaganzi tajba. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.